Adrian Delija qal li b'umilta kbira se jimxi mar-regoli tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista. L-istess regoli deskritti minn bosta qdiet politikanti u opinjonisti f'pajjiżna bħala antidemokratiċi u li ma jħallux fost l-oħrajn li l-kandidati jiddibattu jew jagħtu intervisti lil One News. Adrian Delija qal dan ma' ġurnalista ta' dan l-istazzjon propju fl-istess jum li One News kellu intervistaħ f'attività li tagħmel parti mill-kampanja tiegħu. Intervista li One News aċċetta minnu fih wara stedina mit-tim ta' Delija stess. Però mbagħad tħassret mill-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista wara li ordnat lil Adrian Delija ma jpoġġix għaliha. Barra l-Parlament it-tnejn, One News għamel mistoqsija li qiegħda fuq fond bosta fid-Dar Ċentrali b'Delija jbaxxi rasu u jsostni li se joqgħod għad-deċiżjonijiet li tieħu l-Kummissjoni Elettorali tal-Partit. Jekk inti mhux kapaċi tbiddel din id-deċiżjoni, għamilt ħafna affarijiet, kellimt il-Kummissjoni Elettorali, jekk mhux kapaċi tbiddel id-deċiżjoni, mela kif se tkun kapaċi bħala kap tieħu deċiżjonijiet ħafna iktar diffiċli? Mela l-ewwel nies dak illi nemmen fih jien ma nbidilx. Jiena ħanilab bir-regoli tal-Kummissjoni għax ekku la hemm elezzjoni la hemm din il-Commission fl-istatut tagħna jiena obbligat illi nimxi skont ma jiddeċidu huma u nagħmilha b'umilta kbira. Fl-istess ħin, Delija sostna li hu xorta jkellem lil One News f'sinjal ta' sfida lill-Kummissjoni Elettorali u tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Atteġġjament li jkompli juri kemm il-ġlied u l-kejos f'tal-pjetà għadu jirrenja b'saħħa. Ma taħseb li l-Kummissjoni għamlet hekk għax ma tafdakx kellem lilna lil One? Jiena xorta tinkellimkom. Fil-fatt Delija, fil-kumment li tal lil One News, ikkontraddixxa aktar minn darba lill-Kummissjoni Elettorali tal-PN. U x'taħseb li l-viċċju ta' raġuni? Illi tirbaħ l-espressjoni libera. Madankollu, Delija għamel dan b'kawtela hekk kif kontra kull opinjoni pubblika li saret fil-konfront ta' dawn ir-regoli mill-Partit Nazzjonalista u qal li l-Kummissjoni Elettorali tal-istess partit kellha intenzjonijiet tajbin. Naħseb li l-intenzjoni tagħhom kienu tajbin. Bosta fid-Dar Ċentrali qed jinterpretaw dan bħala sinjal ta' djufija mill-eks kap nazzjonalista li kull ma jmur qed ikompli juri kemm lest jbaxxi rasu għal kollox. Oħrajn li tkellmu magħna fuq il-kundizzjoni tal-anonimità jsostnu li jekk Delija ma kienx kapaċi joħloq biżżejjed pressjoni u jbiddel sempliċi regola li fuqha hawn qbil ġenerali li għandha tinbidel, kif jista' jkun li jekk jilħaq kap jieħu deċiżjonijiet aktar diffiċli jew jireġġa' lura l-problemi li għandu l-Partit Nazzjonalista bħalissa.